Il-Korp tal-Pulizija nieda strateġija ġdida bl-isem Safer Community Smarter Policing li se tigwida l-ħidma tiegħu għal 5 snin li ġejjin. Din l-istrateġija bbażata fuq it-tliet prinċipji ewlenin tas-sigurtà pubblika, l-leġittimità tal-Pulizija u l-evoluzzjoni fil-ħidma u b'75 impenn se tibni fuq ir-riżultati miksuba mill-pjan ta' trasformazzjoni ta' 5 snin ilu. Il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol saħaq li fl-aħħar snin il-fiduċja tal-Korp żdiedet b'mod sostanzjali waqt ir-rata per capita tal-kriminalità naqset sew biex illum Malta tinsab fost l-aktar 10 pajjiżi siguri fid-dinja. Stħarriġ intern wara wkoll li 89% tal-membri tal-Korp huma kburin li jagħmlu parti minnu u 74% jħossuhom motivati biex iservu lill-pubbliku. Il-Korp illum mhux biss għandu l-akbar numru ta' membri fl-istorja tiegħu, iżda tikawdi wkoll mill-aqwa kundizzjonijiet ta' xogħol li qatt kellhom l-uffiċjali. Il-Ministru responsabbli Byron Camilleri elenka diversi kisbiet li juru trasformazzjoni li għadda minnhom il-Korp waqt li fakkar ukoll li Malta kisbet suċċess fil-qasam tal-investigazzjonijiet b'rabta ta' omiċidi solvuti ta' 100% fl-aħħar snin. 5 snin għamilna għanijiet ċari ħafna. Minn dik nallaw naqqasna r-rata tal-kriminalità, għan iktar preżenza ta' pulizija fil-komunità, ftaħna skwadri ġodda, sawekkux il-gender-based and domestic violence unit, sawekkux roads policing, iżda fl-aħħar mill-aħħar qed nagħtu servizz aħjar lin-nies. Issa importanti u għalhekk din strateġija li nagħmlu l-pass il qudiem, illi nkomplu nagħtu servizz aħjar lil pajjiżna għaliex pajjiżna qed jinbidel, illum huwa aktar attiv ekonomikament, illum għandna aktar turisti, iżda fl-istess ħin għandna l-obbligu li kif għamilna f'dawn is-snin nibqgħu nagħmlu l-istess, nżommu pajjiż aktar sigur. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffal spjega li l-istrateġija ġdida mhix sempliċement dokument fuq il-karta, iżda wedar il-poplu Malti wawċi li l-Korp ser kompli joffri servizz sigur, kontabli u rilevanti. Il-Professur Xavier Formosa li hu ċ-Chairman tal-Bord tal-Governanza tal-Korp irrimarka li dan il-pass hu frott ta' 10 snin ta' riforma kontinwa, forza b'istorja ta' aktar minn 200 sena.